kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniċ jizda joġobni li herġaluna nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja ċefaj u Magru. Ħuti jejjew nitħejjew tajjeb biex din il-laqgħa tagħna mal-Mulej Ġesu tkun laqgħa li timlina bil-paċi, bil-ħajja tiegħu. U għalhekk ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Inti l-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu Mulej ħniena Kristu Ġesu li tabbejt bid-batija u id-dnubiet tagħna Kristu ħniena. Mulej inti lena ta' dawk li jilqgħuk, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Il-ħarsien tar-randan imqaddes Mulej jimla l-ruħna bil-ferħ. Nitolbuk biex bis-sem sħiħ tagħna il-misteru tal-għid nitennew bil-frott kollu tiegħu bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qadem il-ktieb tal-profeta Osea. Imxi ħanerġgħu lura għand il-Mulej għax huwa tertaqna imma se jdewwina u sawwat imma se jinfaxxalna il-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja, imbagħad fit-tielet jum jerġa' iqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Narfu l-Mulej u nfittxu narfuh iżjed. Daqskemm hu żgur is-sebħ hekk il-ħruġ tiegħu. U jiġi bħalma tiġi x-xita fuqna, bħax-xita imwaħħra li ssakki l-art. U x'naqbad nagħmel jien bik, Efraim? Se naqbad nagħmel bik, Ġuda? It-tieba tagħkom kisa isħab tal-għodwa, tixbaħ lin-nida li tinxtorob kmieni. Għalhekk inġarthom jiena bil-profeti u bi kliem fommi ktilthom, u l-ħaq tiegħi joħroġ kisu dawl. Għaliex jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju li tarfu l-Alla rrid u mhux vittmi maħruqa. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali ngħidu flimkien jien tieba rrid mhux sagrifiċċju, jien tieba rrid mhux sagrifiċċju. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi flimkien. Jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilkaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maksuma u sobiena ma twarrabiex u Alla flimkien. Jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Għamel il-ġid il-Sijon fit-tjubitek, erġa' ibni il-ħitan ta' Ġerusalem, imbagħad tilqa bil-qalb vittmi xierka, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuna. Flimkien jiena tieba rrid mhux sagrifiċċju. Inkumu bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom iżda jisimgħu leħen il-Mulej. Glorja u tifħir lilek Kristu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabbola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla niżżik ħajr li m'iniex għall-bqija tal-bnedmin ħalliela, inġusti, żjienja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jarfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: "O Alla, ħenna għalija għax jiena midneb." Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Evanġelu tal-lum eżjes jurina li mandu jkun l-atteġġament tagħna meta jiena mmur biex niltaqa' mal-mulej, il-mument tat-talb. Jekk niflu ftit il-versi ta' San Luqa, hemm ċertu frażijiet li huma ċari. L-ewwel ħaġa, kemm il-Fariżew u kemm il-Pubblikan San Luqa jgħidilna li t-tnejn kellhom intenzjoni tajba. It-tnejn telgħu fit-tempju biex jitolbu. Issa t-talb x'inhu? It-talb huwa laqa ma' Alla. Anke aħna dalgħodu ġejna hawn biex niltaqgħu ma' Alla. Imma l-Vanġelu jispiċċa mhux it-tnejn għalkemm it-tnejn marru biex jitolbu. Ir-riżultat mhux fit-tnejn kien l-istess. Wieħed niżel id-dar ġustifikat u l-ieħor niżel vojt. Kelma ġustifikati fisser niżel mimli bil-paċi bil-ferħ ta' Alla. U fejn hu l-iżbal tal-Fariżew? L-iżbal tal-Fariżew li meta dmar quddiem Alla beda jiftaħar ma ltaqax eżattament ma' Alla, imma ltaqa' miegħu innifsu. Infatti jaraw kif inhi t-talba tiegħu. Jien minix bħal l-oħrajn, bħal bqija tal-bnedmin, l-oħrajn huma ħalliela, inġusti, żienja u lanqas jien bħal dan il-Pubblikan mena jippreżenta u jkompli: jien insum darbtejn fil-ġimgħa inħallas l-għexrur ta' kull ma ndaħħal. Jiena nimxi miegħek bil-purzieri, bil-kejl. Ma dan niżel vojt, għax dan fit-talba tiegħu iltaqa' miegħu innifsu u mhux ma' Alla. Dan resaq quddiem Alla mimli bih innifsu. U allura Alla, jekk inti mimli bejk innifsek, ma jistax jimliek bil-paċi tiegħu. Al kontrarju il-Pubblikan quddiem Alla x'jagħmel? Jitbattal. Anqas biss iħossu den li jerfa' għajnejh imma jbaxxi rasu u lil Alla jgħidlu: ħenn għalija għax jiena midneb. Il-Pubblikan jara fuq minnu imma mhux jiftaħar
imma jitlob il-ħniena ta' Alla. Ma nafx intbaħtux li dan l-eżerċizzju aħna nagħmluh f'kull Ewkaristija. Kull quddiesa tibda dejjem billi s-saċerdot jistedinna u magħna nagħmlu bħal pubblikan. Fiskiet narblu ftit lilna nfusna, inresqu il-ħtijiet tagħna quddiem Alla u nitolbuh jaħfrilna. Jalla hekk il-laqat tagħna fil-Knisja ikunu tassew laqat ta' talb veru li jlaqgħuna mal-wiċċ ħanin ta' Alla. Ejjew nitolbu l-Missier il-ħniena biex jaħlisna mill-ħażen kollu tagħna u jagħtina qalb tajba u ġdida. Ngħidu flimkien, ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek, ġeddidna mulej bil-grazzja tiegħek. Għall-Ministri tas-Sagrament tal-Maħfra biex ikunu tassew strumenti tal-ħniena tiegħek nitolbu. Għal min huwa mkabbar bih innifsu biex jifhem li inti tniżżel lis-setana minn fuq it-tron tagħhom u tolli li ċkejknin nitolbu. Għal min iħossu midneb biex jimtela bil-kuraġġ li l-umiltà tiegħu twasslu żgur biex jaqla il-maħfra u s-sliem nitolbu. Għalina biex nitolbu b'umiltà ħalli inti tatina id-don tal-fidi tagħna fik nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier il-ħniena aħna nberkuk għax nafu li inti qatt ma tinsa t-tieba tiegħek u taħfer il-ħtijiet ta' wliedek li jersqu quddiemek niedma u sobina. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lek mulej nollu lubna ismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnu mitali moti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Intu Alla bil-grazzja tiegħek issaffir ir-ruħ u l-qalb tagħna biex nersqu kif jixraq għall-misteri qaddisa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna nirċevuhom minn għandek bis-sollennità kollha inroddulek il-qima tagħna fis-sewwa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr.
Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżam fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema u tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej, salvana int u Salvatur. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ikun li tridint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna, għal ma nafru minnu ħati għalina, raddaħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kulti, għatina fit-tiba, u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubijiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. poplu tiegħi, ħejtli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Il-leġi tuħriġtek u sħalfajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalik inti salvabtni. Poplu tiegħi, ħejtli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallam, dur lejja mill-ġdid qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missierek, bil-ħanezza ftaħt li ġenbi, lejn tħajtek l-aħħar tar ta' denni. Poplu tiegħi, ħejtli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallam, dur lejja mill-ġdid lek sobjina. Saba kollha daw li triqu nejtek, l-ilma mill-blad ġiri jirprovdejtlek, fil-ħaġġ il-ħal ġejt sqejtni,
Alish malairin seiti poplu tiei magnificat in astekina in jeitim salam dur leja mil-ġdid qalbek sobina. Issa huwa l-mument tat-talb tagħna. Ejjew fiskiet nintebħu bil-preżenza ta' Alla fina. Ejjew nitolbuh ineħħi minna s-supervja u jimlina bil-grazzja tiegħu. Nitolbu. U Alla ħanin, inti qatt ma tieqaf tatina l-misteri qaddisa tiegħek biex twassalna għal perfezzjoni. Għamel li aħna u niċċelebrawhom bil-qima kollha ta' qalbna, naqilowhom dejjem b'fidi sħiħa bi Kristu Sjedna. Nixtieq infakkarkom li ta' kull nhar ta' Ħadd fit-3:30 issir il-Via Sagra tul il-għolja ta' Ammar. Issa mhux il-Ħadd li ġej imma ta' wara, ġifieri mhux għada, il-Ħadd ta' wara 6 ta' April. Il-Via Sagra tkun immexxija mill-Isqof, tkun Via Sagra Diċesana u nħeġġiġkom biex niġu u nieħdu sehem ħalli flimkien mal-Isqof tagħna bil-meditazzjoni tal-Via Crucis niftħu il-bieb biex ngħixu flimkien il-ġimgħa imqazza. U għalhekk il-Via Sagra nhar il-Ħadd 6 ta' April tkun fil-4:30. Minħabba f'hekk il-quddiesa tal-5 ta' filgħaxija f'dan is-santwarju ma ssirx. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' pinu u metana l-maletin għafdarek ġenana għaxin til-qana. Madonna ta' pinu u d-dimek herqana ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.